Il-kwistjoni tal-mediċini se teħdilna ftit xhur mhux ħażin, hekk mhux ftit snin ukoll. Imma sal-aħħar tal-leġislatura, anzi nipprova nagħmel benchmark iktar qawwija fuqi sar-raba' sena tal-leġislatura ikun altru milli solvuta. Fl-4 ta' frar li għadda waqt il-kampanja elettorali, il-Partit Laburista assigura lil poplu Malti u Awċi li la darba jkun fil-gvern se jsolvi l-problema tal-mediċini out of stock. Għalli l-mediċini out of stock jisiru deċessjoni u mhux irregola kif immarru. Ħanibqgħu nistabilixxu l-mediċini b'xejn regolat, illi l-mediċini out of stock ikunu l-eċċessjoni mhux irregola. Il-Partit Laburista qal li għandu roadmap lesta biex tiġi implementata sa mill-ewwel ġurnata li jieħu tmexxija tal-pajjiż. Madankollu, il-Ministru tas-Saħħa Godfrey Farrugia issa qed jgħid li baqalna n-numru ta' snin nistennew biex tissolva l-problema tal-mediċini out of stock. Il-kwistjoni tal-mediċini se teħdilna ftit xhur mhux ħażin, hekk mhux ftit snin ukoll. Imma sal-aħħar tal-leġislatura, anzi nipprova nagħmel benchmark iktar qawwija fuqi sar-raba' sena tal-leġislatura ikun altru milli solvuta. Fl-aħħar ġimgħat il-Ministru tas-Saħħa f'intervista ma' The Sunday Times talab lill-poplu Malti u Awċi biex jitih ċans. Ftit ġimgħat wara li kien qal li l-kriżi fl-emerġenza kienet xi ħaġa tal-passat. Għall-ewwel darba wara ħafna xhur, waqt il-long weekend li kien issa tal-ġimgħa mqazza, il-ġimgħa Sibt u l-Ħadd, kienet vojta. U kienet vojta waqt naċċena, kienet vojta waqt long weekend. Dikjerazzjoni li ġabet iċ-ċanfira tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Tkellimt miegħu qed Godfrey ejja ma nippruvawx immeru s-sewwa magħruf. Ma nippruvawx ngħidu l-affarijiet sejrin għall-aħjar, le mhumiex sejrin għall-aħjar. Issa iżda Godfrey Farrugia qed imur pass oltre minn hekk u fuq Super One aktar kmieni din il-ġimgħa qal li għandu bżonn 5 snin biex isolvi l-problema tal-mediċini out of stock. Il-kwistjoni tal-mediċini se teħdilna ftit xhur mhux ħażin, hekk mhux ftit snin ukoll. Imma sal-aħħar tal-leġislatura, anzi nipprova nagħmel benchmark iktar qawwija fuqi sar-raba' sena tal-leġislatura ikun altru milli solvuta. Fl-aħħar jiem żdiedu r-rapporti ta' mediċini li pazjenti li huma intitolati għalihom mhumiex isibuhom. Fost l-oħrajn il-pinnoli Progeron li jiġġieldu il-marda tal-kanċer. Għall-ewwel darba fl-aħħar 13-il sena dawn il-pinnoli jinsabu out of stock mill-ispiżerija tal-Isptar Mater Dei.